Mal-200 metru l-ġewwa mill-bidu ta' triq il-qadi fil-limiti tan-naxxar, l-aċċess għal pubbliku u l-vetturi huwa projbit minħabba li ż-żona għadha meqjusa perikoluża. Falqa fil-ġenb ta' triq diversi vetturi mit-taqsima tal-forensika tal-Pulizija u mit-taqsima tal-Isplussiv tal-Forzi Armati, b'tagħmir li qed jgħin lill-uffiċjali fl-investigazzjoni biex tiġi stabbilita l-kawża ta' din l-isplużjoni li għeżżet diversi nħawi tal-pajjiż. Dwar l-isplużjoni infeħtet inkjesta li qed titmexxa mill-Maġistrat Joe Mifsud. Fil-mument, il-Pulizija qed jevalwaw rapporti ta' ħsarat li rċevew mingħand il-pubbliku, qed jinġabru filmati minn kameras tas-sigurtà li hemm ma' proprjetajiet fl-inħawi u sar immappjar tridimensjonali taż-żona mit-taqsima forensika. Kruċjali huwa filmat li juri sekwenza ta' mumenti dwar x'ġara. L-ewwel kien hemm preżenza ta' duħħan iswed, nar u wara splużjoni. TVM News tkellem mal-kimiku il-professur Alfred Vella li qal li mhux neċessarjament ħadet in-nar xi taħlida ta' splussiv. Wieħed irid jistabbilixxi xi kkawża dak in-nar biex imbagħad ikun jista' jifhem għalfejn kien hemm l-isplużjoni eventwali. Actually mhux splużjoni waħda imma kif ra kulħadd serje ta' splużjonijiet. Id-duħan ukoll kien interessanti fis-sens li kien iswed ħafna. Duħħan iswed jiġifieri li qed jinħarqu affarijiet li ma tantx fihom ossiġenu, jiġifieri mhuwiex ħaxix li qed jaqbad, mhuwiex karti jew kartun, imma probabbilment xi plastics li jistgħu jagħtu dak it-tip ta' duħħan folt iswed biex ma ngħidx ukoll possibilment xi materjali tipo charcoal li seta' kien qiegħed forsi preżenti flimkien ma' daw il-prodotti. Stqar li l-isfida għall-investigazzjoni hija biex tasal għal xi kawża li jibda n-nar. Il-professur Vella wara l-fehma li punt ta' tluq għandu jkun min kien jew kienu l-aħħar f'dan il-post tan-nar, x'għamel u x'ħalla warajh. Importanti wieħed jistax jelimina ngħidu aħna l-elettriku bħala kawża. Sa l-elettriku tgħidli s-soltu ma jkunx hemm elettriku fil-postijiet fejn ikun qed jinħadem in-nar. Vera, imma dal-post donnu mhux wieħed minn dawk il-postijiet fejn kien qed jinħadem in-nar dal-ħannar ġifieri, mhux wieħed minn dawk fejn kien hemm il-fireworks. Allura seta' forsi kien hemm xi elettriku preżenti. Kien hemm nar fit-tul ta' numru ta' sekondi twal. Qabel ma kien hemm l-isplużjoni turi illi x'aktarx ma kienx materjal splussiv illi ħannar b'manjera li kienet anke tinstema'. Qal li l-lista ta' possibilitajiet hija twila. Pereżempju, jista' inti kellek wastes li inti armejt jew neħħejt il għaliex kont qed tagħmel qed tesperimenta b'xi taħlita. Imma il-waste normalment poġġihom f'post sigur il-barra minn fejn hemm il-bini u mhux fejn isib materjal li jista' jkompli jaqbad. L-umdità tista' tibdilek nar iva fuq prodotti partikolari li ikunu miftuħin, pereżempju, għax qed tuża minnhom. Mal-professur Alfred Vella trattajna wkoll l-effetti tal-blast bi knatan li waqgħu jew ħitan mifquwa. Il-ġebel li tar serva bħala missili sekondarji jedulhom li jaħbtu mal-hemm u maw u bl-enerġija li jkollhom naturalment jifqgħu u jagħmlu l-ħsarat li seħħu. L-overpressure wave nifisha mhux fejn ġebel imma anki l-istess gassijiet u arja taħraq li tiġi mbuttata mill-isplużjoni tagħmel l-effetti li rajna. Irrefera wkoll għall-uċuħ tar-raba, l-ikel, l-alf u l-bejjem fiż-żona. Riżultat tal-isplużjoni ikollok ukoll ammont ta' materjal li jibqa' ma jinħaraqx. Jiġifieri tkun għamiltu però ma jkunx kollu u allura jekk inti poġġejt in-nitrat jibqa' lek parti min-nitrat mhux parti kbira, nqulu ċari, ma traċċi ta' dan il-materjal jibqa' ma jinħaraqx. Dan kollu se jimxi l-barra u jiddepożita fi spazju mhux il-bot ħafna minn fejn tkun saret l-isplużjoni oriġinali u naturalment jiddepożita fuq kollox li jsib fil-madwar.
F'dan l-isfond, innota l-istqarrija tal-Awtorità għas-Sigurtà tal-Ikel li bagħtet uffiċjali fuq il-post biex jivvalutaw is-sitwazzjoni kemm mill-lat ta' sigurtà tal-ikel kif ukoll veterinarja. Il-Professur Vella enfasizza fuq l-importanza li jinġabru kampjuni minn ikel tan-nies u anke tal-annimali u ssir analiżi kimika biex tittieħed deċiżjoni dwar id-destin tagħhom, inkluż għandhom x'inqerdu. Il-Kamra tan-Nar involuta hija dedikata lil Madonna tal-Urt u hija tal-Għaqda Piroteknika 11 ta' Frar ta' San Ġwan. Fl-istess post jaħdmu pirotekniċi għal festi oħrajn. F'istqarrija l-Għaqda Piroteknika Maltija rringrazzjat lill forzi tal-Ordni għal ħidma delikata tagħhom u offrit li tikkopera u tissokta fid-diskussjonijiet mal-awtoritajiet ikkonċernati.